Tħanna f'Diċembru, ix-xahar favorit ta' bosta Maltin u Għawċin. Il-festa li tfakkar fit-twelid ta' Sidna Ġesu Kristu far f'Betlehem għall-annimali, f'ħafna kesħa u f'ħafna faqar. Fost il-Maltin dan is-sens ta' fidi jidher illi baqa' b'saħħtu, hekk kif uħud minn dawk li tkellmu ma' Net News. Stqarrew li l-presepi huwa l-iktar ħaġa li jħobbu jarmaw f'dan ix-xahar ta' Diċembru. L-iktar ħaġa li tħobb li Christmas tree, il-bambin, il-presep. Christmas tree. Il-bambin lux, dik l-aħwa. U tarma ftit id-dar, presepju, bambin, dak l-affarijiet sempliċi ħanajdu hekk. Siġra tal-miliet. Kollox inħobb inżejn, inneħħi l-inkwadri, kolli il-frames u hekk, inbiddel. Presepju żgħir mbagħad. Il-presepju dejjeb, il-babbi fil-lofts, dik l-ewwel biċċa xogħol. Mbagħad iżebt forsi Christmas trees u hekk. Ġasu bambin. Nagħmel il-bambin, il-Christmas tree, presepju, kullum kien nagħmel id-dar kollha. Żgur, il-bambin. Ħobb il-Christmas tree u l-bambin li żjed u l-presepju. Dak sbieħ ħafna. Mela. Il-Christmas tree u l-bambin. Kont insejja ħafna m'għadniex imma is-sagra familja biss nżomm u l-Christmas party. Il-Christmas tree u l-presepju tradizzjonali. Il-bambin u l-Christmas tree. Is-siġra u l-bambin. Meta tkellimna man nies pikka wkoll fost l-oħrajn l-entużjażmu ta' żewġ titfal li tkellmu ma' Net News u li qalulna li f'jum il-miliet ħobbu joqogħdu mal-familja u jiftħu r-rigali taħt is-siġra tal-miliet. Intom tagħmlu ikla tal-familja d-dar jew nkella toħorġu lukanda x'ti preferi? Immorru għand in-nanna. U x'tagħmlu għand in-nanna? Niftħu r-rigali fin-New Year u nqogħdu nitkellmu u ngħidu grazzi lil min tagħna r-rigali. Nagħmlu ikla mal-familja. U xi tħobb tagħmel iktar? Nħobb ntaqa' mal-familja, mal-Christmas tree u nifsħu l-presents. Sabiħ ukoll il-fatt li minkejja bosta jmorru jieklu jiddefertu f'xi restorant jew lukanda matul ix-xahar ta' Diċembru fil-jum propju tal-miliet jippreferu li jibqgħu id-dar flimkien mal-qraba. Tħobbu tagħmlu għad-dar jew inkella ġo lukanda? Missin għandna putin. Ikla mal-familja. Id-dar mal-familja kollha. Il-muna tokti ġeneralment. Net News staqsa wkoll jekk in-nies bdew jixtru rigali tal-miliet fejn der li bosta persuni qed jippreferu jixtru rigali matul is-sena kollha. Waqt li dawk li huma aktar avvanzati fl-età għadhom jippreferu jagħtu r-rigal fi flus kontanti. U il-Christmas shopping, meta tibdew? Ħallini sena kollha. Issa bdeħ nibdew minn nhar il-ġimgħa sa naħseb suppost. Narax bargains il-miliet ħobbu, allura kol ma tara xaġra l-miliet għalhekk għatlek is-sena kollha. Ta' ssib xi ħaġa. U meta tibdew il-Christmas shopping? Matul is-sena kissa jkun. Christmas shopping jisu fil-bidu Diċembru. U x-shopping tal-miliet, meta tibdi? Shopping ma nagħtix, ma nagħmilx. Jien għandihom flus u bad jagħmlu jridu. L-iktar nagħti monetarji, flus monetarji, għal iktar faċli. Poġġi ċaġa f'envelope u tagħtiha aktar faċli milli noqgħod nieħu dak il-ħess li tittara sa tixtieqlu bniedem kjoġbux. Marija Borġ, Net News.